Il-każi attivi ta' coronavirus f'pajjiżna issa telgħu għal 249 kif fl-aħħar sigħat kienu rapportati 36 każ pożittiv ġdid. 16 minnhom huma immigranti li kellhom jiġu iżolati wara li ttestjaw pożittiv għall-virus. Fortunatament fl-aħħar sigħat kien hemm ukoll 2 persuni li fiequ. Bit-total ta' każi minn Marzu l-hawn jitilgħu għal 926. Madankollu, fl-aġġornament fil-paġna fuq Facebook, il-Ministeru tas-Saħħa ħeba is-16 każ ta' immigranti regolari u ma semmihomx fl-ammont ta' każi pożittivi ġodda. Din il-pożizzjoni tidher li ħolqot kontroversja fil-Ministeru tas-Saħħa, b'uffiċjali jgħidu li dawn ma kellhomx ikunu inklużi biex il-każi l-ġodda ma jkunux ħafna u oħrajn jgħidu li għandhom ikunu inklużi biex ma jkunx hemm erq bil-poplu. Kontroversja li waslet għal dewmien fil-ħruġ tal-aġġornament. Jidher li l-immigranti li riżultaw pożittiv qatt ma kienu f'kuntatt mal-bqija tal-komunità u jiffurmaw parti minn gruppi differenti li waslu f'pajjiżna fl-aħħar jiem. L-aħħar grupp kien magħmul minn 78 immigrant li ddaħlu Malta fis-sigħat bikrin ta' 2 filgħodu u huma ġew iżolati u sarilhom swab test għal COVID. Bħalma il-proċedura l-immigranti li jaslu bil-baħar qed jinżammu fi kwarantina. Dawk li nstabu pożittivi se jibqgħu jinżammu f'iżolament fil-ħalfar Initial Reception Center u l-bqija se jibqgħu jiġu segwiti. Min-naħa l-oħra l-Ministeru tas-Saħħa spjega li 5 każi mill-oħrajn irrappurtati l-4 wara nofsinhar kienu jiffurmaw parti mill-grupp ta' każi li oriġinaw f'Paċeville, filwaqt li 4 oħrajn kienu relatati ma' każi oħrajn li riżultaw fl-aħħar jiem. Il-kumplament kienu sporadiċi, jiġifieri ma jafux minn fejn oriġinalhom il-virus. Sa dan it-tant fl-isfond tas-sitwazzjoni preżenti, it-tabib Daniel Fl-aħħar insista fuq il-bżonn li ma tinħoloqx ansjetà żejda. Waqt il-programm magħkom fuq Net Television ma' James Arnellul, Fl-aħħar tkellem dwar il-ħtieġa li tinħoloq strateġija li tagħti serħan il-moħħ lin-nies. Trid ċertu strateġija, ċertu scaffolding. Għaliex jekk ma tagħtix dak il-komfort lin-nies, dak il-komfort anke lit-tfal ta' ħossuha. Bil-mod il-mod nibdew naraw l-ansjetà kbira fil-ġenituri illi ċemplu ta' kuljum, illi ma jafux ser jiġri, illi nies li diġà kellhom problemi b'saħħa mentali jiddeterjoraw, pereżempju ġenituri jew inkella nies li qatt ma nissew mas-servizz tas-saħħa mentali jibdew ikollhom ċertu ansjetà. Imma anke fit-tfal li taffettwalhom ir-rutina. U stqarru wkoll li kien insult għal ħaddiema tas-saħħa li f'nofs pandemija tisma' Prim Ministru jgħid li l-mewġ qiegħed fil-baħar. Aħna meta kien hemm dak il-frażi famuża li probbli ħatibqa' għal min jaf kemm il-sena, l-frażi famuża tal-Prim Ministru fejn qal il-mewġ fil-baħar qiegħed. Dik apparti li aħna ħassejniha aħna offensiva, ħassejni offensiva aħna il-health sector, għadin niftakar tobba jibku dakinhar, għax inti tifhem inti ħuk tabib, so taf nies bħali, pereżempju, li tlaqna mid-dar biex ngħixu waħedna, biex ngħixu għalina mabba l-familjari tagħna, ovvjament sigħat twal fil-ġimgħa, inċertezzi kbar fis-servizzi tas-saħħa qed nippruvaw nużaw teleworking, jiġi l-aspetti pożittivi li ħarġu minn il-pandemija, qed nippruvaw nużaw iktar webinars. Imbagħad daqqa waħda u wara dawk is-sagrifiċċju wara jiġi l-Prim Ministru jgħidlek frażi bħal dik. Fi żviluppi oħrajn, esperti fir-Renju Unit matul il-jum ikkonfermaw li sal-aħħar ta' din is-sena jaf ikollna l-vaċċin għal kontra l-coronavirus, għalkemm qed jappellaw għal kawtela l-aktar minħabba li qalu li l-ewwel tilqima li se tkun żviluppata mhux mistennija ssolvi s-sitwazzjoni li ninsabu fiha.